l'onorevole Clyde Pooley. Grazie, Mr. Speaker. La bozz ta' liġi li għanna qudiemna llum għandu kif qalet tajjeb il-Ministru lan illi jirregola il-kohabitazzjonijiet. Allura relazzjonijiet intimi qed tajt il-liġi bejn żewġ persuni illi llum irridu ngħidu huma diġà eżistenti, huma stat ta' fatt fis-soċjetà tagħna. U allura il-liġi qed toħloq pilastru ieħor u t-tielet livell ta' regolamentazzjoni ta' relazzjonijiet intimi. Għandna żwieġ, għandna l-unjoni ċivili u issa għandna il-koabitazzjoni. Bla dubju li l-Istat jirrikonoxxi persuni li bħala stat ta' fatt u kulmin jgħix f'din is-soċjetà, kulmin bħalna jħabbat il-bibin, kulmin jiltaqa' min-nies, kulmin idur id-djar, jaf illi dawn ir-relazzjonijiet huma propju stat ta' fatt, jeżistu u qegħdin fostna. U allura min jaf din ir-relazzjoni intima min jgħix flimkien bħala koppja taħt saqaf wieħed, allura din il-liġi huwa tajjeb illi tagħtihom il-possibilità illi jirreġistraw din ir-relazzjoni tagħhom jekk huma jridu u jekk hekk jixtiequ. U allura din hija ħaġa tajba u nista' ngħid mal-ewwel illi l-Oppożizzjoni se tkun qed taqbel magħha. U taqbel magħha għal diversi raġunijiet. L-ewwel nett naqblu magħha għaliex l-istat ta' persuna għandu jiġi trattat b'rispett u b'dinjità. Kull relazzjoni, kull forma ta' familja għandha tiġi trattata b'rispett u b'dinjità. Naqblu magħha wkoll għaliex kif fatt dawn ir-relazzjonijiet huma stat ta' fatt qegħdin hemm barra. U allura din it-tip ta' regolamentazzjoni wkoll wasal iż-żmien tagħha. Tant wasal iż-żmien tagħha illi fl-aħħar snin, anke fil-leġislatura għaddiet kienet wiegħda elettorali kif tqal tajjeb tal-Partit Nazzjonalista, imma wkoll kien hemm diġà abbozz dwar din il-liġi biex nirregolaw il-koabitazzjonijiet. Għaliex kien qed jinħass propju il-bżonn illi nirregolaw illi aħjar minn hekk nagħtuhom rikonoxximent il dawn il-forom differenti. U allura hawnhekk nerġa' ngħid għandna qbil. Ovvjament għandna qbil imma hemm ċerti elementi ta' tħassib, elementi ta' tħassib illi ħan ir-rimarka mal-ewwel fuq żewġ aspetti mbagħad forsi nkompli waqt li nkun qed niddiskuti wkoll dan l-abbozz. Mill-ewwel ngħid illi hemm aspetti ta' kif inhi iddraftjata allura din il-liġi sewwa li forsi joffru ftit element ta' tħassib u li forsi jkun tajjeb illi l-Ministru tagħti anke spjegazzjoni dwarhom anke fit-tieni parti tad-diskors tagħha. Però ħan iġbeta issa l-attenzjoni għal żewġ punti wkoll importanti. Mela il-liġi qed tipprovdi għal regolazzjoni jekk koppja jekk tixtieq volontarja, imma qed tipprovdi wkoll għal regolazzjoni sforzata ta' relazzjoni intima. Għall-lanqas kif qed tinftiha hawnhekk mill-liġi, forsi l-Ministru tina spjegazzjoni, u ġifieri iktar qed nagħmilha bħala domanda milli bħala stat ta' fatt. Imma hekk qed tiftiehem, jiġifieri issa għall-ewwel darba u ngħid għalfej. Se jkollna sitwazzjoni fejn persuni li jagħmlu għażla libera illi jgħixu ma' persuna oħra f'relazzjoni intima mingħajr ma jiżżewġu u mingħajr ma jidħlu f'unjoni ċivili, issa jistgħu jiġu imġiela illi jiġu irregolati mill-Istat permezz ta' dik li qed issejjaħ dikjarazzjoni unilaterali. U hawn fil-liġi qiegħda tiftiehem b'dan il-mod. U jiena anki saqsejt numru ta' avukati illi donnhom qed jifmuha wkoll b'dan il-mod. Issa ir-regolazzjoni sforzata jekk huwa l-każ ta' relazzjoni ta' koabitazzjoni
permezz ta' dikjarazzjoni unilaterali, ġifieri. Dikjarazzjoni minn individu wieħed mill-koppja, wieħed mill-koppja, mhux mit-tnejn, kontra il-possibilità ta' reġistrazzjoni ikkontrattata b'mod volontarju u bil bejn iż-żewġ partijiet, jekk hekk hija mossa xi ftit jewis illiberali. Aktar mill waħda li tagħti drittijiet ġodda liċ-ċittadin hija waħda li tnaqqaslu mid-drittijiet preżenti illi għandu. Ngħid hekk, għaliex aħna f'dal pajjiż qatt ma ġelna lil ħadd jidħol f'kuntratt ta' żwieġ sempliċiment għax riedet naħa waħda biss tiżżewweġ, biex tiżżewweġ qed ikollok żewġ partijiet. Biex tirreġistra żwieġ jew unjoni ċivili trid il-kunsens taż-żewġ partijiet. U allura minix qed nifhem għaliex reġistrazzjoni ta' koabitazzjoni tista' f'dan il-każ tagħmilha b'mod waħdek u ddaħħal lil xi ħadd koabitazzjoni. U allura nixtieq nisma' ftit aktar dwar dan forsi l-Ministru dispjegana għax inkella ħadd tkun mossa illi ċertament qed tnaqqar il-libertà tal-persuna li tant sirna niprofessaw fl-aħħar snin, mozza kontra l-vina bażikament ta' dak illi sar fl-aħħar snin. Iġifieri jinx qed nistaqsi, se jkun hemm mod ċar kif persuna li ma tridx tidħol f'kuntratt ta' koabitazzjoni tirrifjuta illi tagħmel dan? Se jkollha persuna dritt li tirrifjuta li tidħol f'koabitazzjoni anke kif daħluha. Issa ħa ngħid għalfejn ngħid hekk għax fil-liġi ma tidhirx fil-każ, minix nifhimha, illum saret kważi prassi. Ejja nieħu żgħażagħ. Ħafna żgħażagħ illum li jaħsbuha b'mod modern kważi saru qattaw l-erusija tagħhom f'koabitazzjoni. Issa din il-koabitazzjoni sewwa ta' żewġ żgħażagħ ta' żewġ għarajjes tista' tqisha bħala erusija, bħala fażi esperimentali, transitorja, ta' skoperta personali, sejħela li trid. U allura kif inti tista' b'dikjarazzjoni unilaterali ta' naħa waħda biss sewa, iddaħlu fi-stat ta' koabitazzjoni. U allura nerġa' ngħid, il-liġi mhix qiegħda ċara u l-Ministru hemm bżonn tiċċara din għax inkella minn għalina li qed nagħmlu liġi liberali u se nkunu qed nagħmlu liġi illiberali ħafna. Se ngħidulhom il dawn iż-żgħażagħ illi għamlu sentejn jikkoabitaw ma' persuna indunaw li dik mhux il-persuna li jridu qattaw ħajjithom magħha ħajmorru ma' persuna oħra qed jibdew relazzjoni ġdida u l-parti l-oħra iddaħħalhom hi tisforzhom hi permezz ta' ittra legali, permezz ta' dikjarazzjoni unilaterali sewwa biex jidħlu f'koabitazzjoni. Allura qed innaqru nerġa' ngħid id-drittijiet tal-persuna u mhux ser inżiduhom. U t-tieni domanda relatat ma l-istess punt li nixtieq nagħmel, il-liġi għandha jew xi ħin se tkun qed tipprovdi u nixtieq li l-Ministru tweġibni wkoll sanzjoni kontra min jabbuża minn dittijiet titra uffiċjali, ġifieri jista' jkollok każ ta' xi ħadd li jrid jabbuża minn din id-dikjarazzjoni unilaterali ma jkunx qed jagħmel dikjarazzjoni veritiera sempliċement imma biex ikisser relazzjoni eżistenti. Se jkun hemm sanzjonijiet kontra min jabbuża minn ittra bħal din. Mela dak huwa l-ewwel punt illi xtaqt nagħmel. Dan l-aspett illi għall-anqas fil-kidba kif qed nifnu ħin fid-draft li jidher ftit jewwis il-liberali, nkun onest, kontra l-vina tal-ispirtu dak li kont qed tispjega hemmhekk. U allura naħseb illi wieħed irid jara. Ovvjament dal-eżempju li tajtina taż-żgħażagħ u eżempju wieħed jista' jkun hemm eżempji oħrajn, eżempji differenti, imma taż-żgħażagħ peress nerġa' ngħid li saret moda li l-Erusija tagħhom qattawha f'dan il-fażi esperimentattiva jgħixu flimkien u allura jistgħu jimxu mir-relazzjoni għall-oħra, jista' jkun l-iktar li se tolqot u sot tolqot ħażin se tkun qed tolqot lilhom. It-tieni punt illi xtaqt nagħmel mill-ewwel, Mr. Speaker. L-abbozz kif huwa preżentat quddiemna huwa esklusivament qed jingħad għal koppji li qegħdin f'relazzjoni intima, mhux hekk.
U allura qed jonqos milli rrikonoxxi li dawk il-persuni li ħafna drabi jkunu membri tal-istess familja, imma jkunu wkoll qed jgħixu flimkien mhux għandhom din ir-relazzjoni intima sessuali, imma għax bħala stat ta' fatt huma familja, jgħixu bħala familja taħt l-istess saqaf, jaqsmu dak kollu li hu materjali bejnietom, jissapportjaw il xulxin. Eżempju, grupp ta' aħwa mhux miż-żewġin, l-oħt li ħadet ħsieb lil-ħuha jew lil-ħuta. Wara kollox. Li kienu jmantnuha finanzjarjament għax baqgħet id-dar, tajjeb baqgħet id-dar, toħdilhom ħsieb il-household imma niġjajjilhom hi sewwa. U għaliex kienu ovvjament huma jaħdmu. Għalhekk imbagħad kienu jmantnuha hi tagħtihom dak ix-xogħol, hi tieħu ħsiebhom b'dak il-mod, huma jieħdu ħsieba finanzjarjament. Issa inti kont qed titkellem fuq indipendenza finanzjarja. Imma jekk jiġi l-każ li hawnhekk dan ir-raġel dan il-ħuha imut qabel di. Imdaqqa waħda, ħaj spiċċala kollox, għax dik kienet tiddependi minnu. Mhux hekk? U allura jien nistaqsi mhumiex familja wkoll daw? X'jiġri minn din il-mara wara li jmutu hu ta' subien? Ovvjament dan eżempju wieħed illi qiegħed nagħmel. U x'inhu huwa nixtieq inkun naf hawnhekk x'inhu l-ħsieb f'dan ir-rigward? Jiġifieri forsi tgħid l-isma' onorevoli kollega. Din sentuha rikonoxximent f'xi liġi oħra, jiġifieri qiegħed nistaqsi x'ħaj jiġri, imma dawn huma familja. Jiġifieri dun ikonoxxuhom li huma familja, irdu nirrikonoxxu li dawn huma household, li daw jgħixu flimkien, li daw jagħtu s-support il xulxin li jaqsmu r-riżorsi flimkien, mhux għax m'hemmx ir-relazzjoni sesswali allura nibdew ngħidu li mhumiex familja, mhux hekk, jiġifieri b'xi mod naħseb illi rridu nipproteġuhom ukoll. U sal-lum naħseb jekk forsi fil-futur ikun hemm inqas minn dawn il-każi, imma żgur sal-lum hemm ħafna minn dawn il-każi illi ġara b'dan il-mod li bqgħu ġuvintu xebbiet fl-istess żgħar u komunitajiet oħra. Minn għalijek mhux sejjer żball xi liġi ta' Ireland, jekk mhux sejjer żball, ma stand to be corrected, tagħti xi smu wiesa ta' kobetazzjonijiet li trid tirregol, anki komunitajiet fil-fatt jekk mhux sejjer żball ittihom iċ-ċans li tirregolhom. Mela dawk huma żewġ punti li rid nagħmel mal-ewwel. U napprezza ħafna hekk tingħata it-tweġiba fit-tieni parti tad-diskors tal-Ministru. Ippermetti li saftit nidħol ħarira aktar fil-dettall ta' dan l-att, ta' dan l-abbozz kif propost, Mr. Speaker. L-ewnet, kif kont qed ngħid, għandna tliet reġimi issa illi jirregolaw ir-relazzjonijiet intimi. Għax qed ngħidu li qed niskludu l-oħrajn, intimi bejn il-koppji. Għandna żwieġ għal koppji eterosessuali, irregolat mill-att dwar iż-żwieġ u l-kodiċi anke ċivili, illi issa wkoll għandek id-divorzju għalih, b'effett mill-2011, illi allura tneħħitlu dik l-istat ta' permanenza, u għalhekk jista' jiġi issa xolt mingħajr il-bżonn li tingħata raġuni għas-separazzjoni, imma għandek ovvjament perjodu ta' erba' snin sewwa biex tagħmilha. Għandek l-unjoni ċivili illi daħlet riċentement, ippilotata mill-istess ministru li tippilota l-liġi tal-lum, għal żewġ persuni ikunu tal-ima sess ikunu, irregolat mill-att issa dwar l-unjonijiet ċivili li prattikament huwa żwieġ f'kollox minn barra fl-isem. Huwa żwieġ f'kollox minn barra fl-isem. U issa qegħdin nintroduċu dan it-tielet reġim, il-kohabitazzjoni ukoll għal żewġ persuni ukoll tal-ima sess ikunu u li qegħdin f'relazzjoni intima. Allura bekk dal-abbozz issa qed jitratta biex ngħidu hekk istituzzjoni oħra illi hija distinta miż-żwieġ u anki mill-unjoni ċivili. Tant illi kif intqal tajjeb il-kuntratt bejn il-koppji li jikkohabitaw jitqis null x'hekk u bla effett fil-liġi jekk l-istess koppja tiżewweġ jew tidħol fl-unjoni ċivili. Difhem sew sa. Mela allura il-liġi li għandna quddiemna apparti din ukoll qed terġa' tiddistingwi bejn tliet tipi ta' kohabitazzjoni. Ġifieri t-tielet reġim jerġa' jinqasam fi tlieta. Minix se nidħol forsi fid-dettall dwar koll, imma eżempju għandek kohabitazzjoni de facto, sewwa li rridu nerġgħu nitkellmu ftit fuq għax għaliex hija waħda mill-iktar waħda li toħloq inkwiet hawnhekk f'din il-liġi jew laqas tħassib jew laqas nuqqas ta' ftehim, waħda li tqajjem ċertu wkoll domandi. Għandek il-kohabitazzjoni de facto li tfisser kohabitazzjoni bejn żewġ persuni illi l-kohabitazzjoni tagħhom ma qiegħ reġistrata
maħiċ reġistrata, u tista tinkludi u koll persuni illi huma marbuta biżwieċ iżda u koll huma separati dejuri, jew kellha unjoni ċivili u xejn. Allora, il-koppja qed nifhem sew titqies f'kooperazzjoni de facto meta jkunu qed iexu għall-anqas flimkien sentejn. Aħna qed definejna dan il-perjodu ta' sentejn. Imma qed ngħidu mbagħad illi hija rabta li ma toħloqx drittijiet u obbligi legali u lanqas rikonoxximent legali bejn il-koppja klif waħda li hija limitata ħafna. Mbagħad qed tiddistingwi minnha il-koabitazzjoni permezz ta' kuntratt. Mela għandek kuntratt, għandek koppja illi blażla tagħhom mingħajr l-ebda pożizzjoni qed jiddeċiedu illi jirreġistraw ir-relazzjoni tagħhom fir-reġistru pubbliku dan ir-reġistru tal-koabitazzjoni. Għażla libera, għażla ħielsa. U għażla qed ngħidu sewwa li hija waħda flessibbli ħafna u dik hija ħaġa tajba wkoll. Imma mbagħad għandek din id-dikjarazzjoni il-koabitazzjoni anzi permezz ta' dikjarazzjoni unilaterali. U qed ngħidu li din ħasseħ meta koabitant minn koppja ikun jixtieq jikseb id-drittijiet u dmirijiet bażiċi li tikkontempla din il-liġi fil-waqt li l-koabitant li ieħor imbagħad jew l-oħra tkun qed tirrifjuta illi tidħol f'dan il-kuntratt ta' koabitazzjoni. Issa jingħad naħseb li hija ħaġa tajba din il-liġi hija tajjeb illi nsegwuha toħloq numru ta' drittijiet illi huma wkoll importanti illi nagħtuhom fosthom id-dritt illi tiddeċiedi dwar il-kura medika li tingħata persuna marida illi tkun f'relazzjoni magħha, dritt li tkun eżenti din il-persuna milli tagħti xhieda kontra l-koabitant liħor f'kull ċirkostanza fejn il-liġi ovvjament tippermetti illi dan isir bejn koppji miż-żewġin tunjon ċivili, għandek id-dritt tal-lif, tal-maternità, dritt tal-allowance għat-tfal, tista' tirċievi xejn benefiċċji soċjali oħra bħal-fall tal-foster care, dak kollu tajjeb, għandek il-benefiċċju tad-disimpjieg, dritt li titħallas għall-għajnuna tal-mart, il-pensjoni, tal-invalidità, għall-minuti mantni, dak kollu ma koll affarijiet illi huma pożittiv, tista' tibqa' tgħix fid-dar li kont tgħix mal-partner f'każ ta' mewt u hemm numru ta' drittijiet oħra. Dawn huma ħafna affarijiet illi huma pożittivi ħafna. Però, kif diġa għad? Fil-waqt illi huwa tajjeb ħafna illi nagħtu il-possibilità illi dawn ir-relazzjonijiet jiġu regolati, huwa tajjeb illi nirrikonoxxu relazzjonijiet simili, huwa tajjeb illi nagħtu numru ta' drittijiet u noħorġu minnhom numru ta' obbligi. Imma huwa tajjeb ukoll li noqogħdu attenti illi mhux biss inħallu l-għażla tat-tip ta' regolamentazzjoni f'idejn l-individu, iżda wkoll li noffru għażla vera minn fejn jagħżel l-individu. U allura fil-waqt li l-istat għandu jassigura illi l-forum differenti, diversi ta' relazzjonijiet għandhom jiġu trattati b'rispett u b'dinjità, anke billi joffrilhom possibilità ta' rikonoxximent kif qed nagħmlu illum u reġistrazzjoni uffiċjali jekk dawn hekk jixtiequ, għax din importanti, jekk dawn hekk jixtiequ, dan m'għandu bl-ebda mod ifisser neċessarjament illi r-relazzjonijiet imsemmija jiġu ekwiparati fis-sustanza, fis-sens ta' drittijiet u l-obbligi, għax inkella x'inkunu qed nagħmlu, inkunu qed innaqru aħna stess. L-istess għażla illi aħna stess nixtiequ noffru lill-individu. Mbagħad allura jkun eżerċizzju inutli jekk aħna nagħtu għażla li tkun diversa biss fl-isem u mhux fis-sustanza. Ovvjament ma' din il-libertà ta' għażla l-persuna li offri tal-li id-differenzjar fil-reġistrazzjoni ta' relazzjonijiet il-liġi mbagħad kun tista' wkoll tkompli tirrifletti politika jekk dejjem il-gvern jixtieq illi tinċentiva aktar drittijiet għal min ġor aktar dmirijiet u mpen lejn ovvjament stabilità akbar. Aħna qed nitkellmu li persuna qed ikollha 16-il sena anki jew biex tidħol fil-koabitazzjoni. U semmejna
illi il-persuni irdu jkunu f'relazzjoni intima. U allura biex ma nerġax nirrepeti dak li għax l-ewwel, id-domanda terġa' tkun waħda sempliċi jekk il-Ministru x'fiħsiba tirrikonoxxi b'xi liġi oħra għar ma nafx familji simili b'xi liġi jew modi jew differenti jew emenda jew ħaġa oħra tgħidilna kif biħsieba tipproteġi lil dawn il-familji, ġifieri dik it-tip ta' domanda li qed nagħmel. Fuq terminu ta' sentejn, aħna qed ngħidu hawn, illi biex tiskatta d-drittijiet u l-obbligi tal-kooperazzjoni irid ikollok perjodu ta' sentejn. Issa dal-aħħar saret kritika mill-Movement ta' Kana. U qalet li s-sentejn tħossu li huwa perjodu qasir wisq. Eżempju, ġabet l-eżempju il-liġi tad-divorzju titolbok 4 snin. Qed tajt inti biex tbiddel l-istatus personali tiegħek. U allura jiena li nistaqsi huwa tista' tajt il-Ministru kif ġie iddeterminat il-perjodu ta' sentejn għamilna xi studji minn x'imkien, joħroġ minn x'imkien daw l-affarijiet. Għandna ġifieri xi studji li jindikaw illi danu it-terminu preferibbli qed nagħmilha anki bħala sens biss ta' domanda. Hemm il-kunċett ukoll ta' next of kin. Peress li issa dan il-kompetenza qed qies bħala next of kin, bħala l-eqreb allura persuna, l-iktar persuna illi hu viċin il-kompetent li ieħor jew l-oħra, xtaqt illi il-Ministru tispjega aħjar kif din se taħdem. Fil-prattika, ovvjament, għaliex x'jiġri eżempju f'każ ta' kompetent de facto. U allura illi mhux reġistrat. Kif se jexed li dan huwa kompetent? Ġifieri jinnaf, se jkun xi forma ta' dokument, ġifieri immaġinak tmur fl-isptar għal kura medika x'ħaġa b'urġenza. U inti tidħol u tgħidlu sma jiena l-partner ta' X ta' Y. U m'għandek xejn reġistrat, x'jiġri? Kif se jkun jaf dan? Kif se jiddeċiedi li jinvera hekk? U jekk tikkomplika ftit, allura hekk ikun hemm jinnaf każ fejn il-kompetent ikollu ikun miżewweġ. Sew u għadu miżewweġ. Għadu ma nħalx miżwieġ, għax jgħidu kifini, separazzjoni ma tħollokx miżwieġ, sewa inti għadek miżewweġ. Imma qed tikkoabita, de facto għax hekk iddeċidejt, għax hekk għandek dritt tagħmel, u għandek it-tfal. Allura next of kin min se jkun? U min se jiddeċiedi minnu? Ġifieri tabib, nels, ma nafx min, l-isptar. Kif jiddeċiedi illi il-partner u mhux il-mara next of kin? Kif ikun jafu da? Għasaw jiena mhux qed nifhem illi joħroġ xi ħaġa magħha minna. U mbagħad hemm xi ħaġa oħra li hija jekk u hekk hija pjuttost serja. Fuq il-kooperazzjoni unilaterali ħanerġa' nitkellem. Jiġifieri jekk dan l-abbozz qed jagħmel din id-distinzjoni bejn kooperazzjoni permezz ta' kontratt u kooperazzjoni de facto. Għax hija f'kooperazzjoni, qed tgħix ma' xi ħadd ieħor. Imma bagħad iddaħħal li l-imbirka kooperazzjoni b'dikjarazzjoni unilaterali. Illi issa jiena nifhem illi wieħed irid jipproteġi l-vulnerabbli u dan kollu. Però llum qed ngħixu f'sitwazzjoni wkoll differenti, llum qed ngħixu f'sitwazzjoni fejn għandek aktar minn reġim wieħed illi jikkontrollalek, li jirreġistralek, li jirrikonoxxilek. Jiġifieri m'għandix is-sitwazzjoni tal-bieraħ din, is-sitwazzjoni hija differenti, l-landscape inbidelgħu. Tifhem ġifieri inti għandek għażliet minn fejn tmur, għandek. Ħadd meta jisforzak biex ma tmurx waħda minn dawn l-għażliet. Sewwa? U nifhem nerġa' ngħid li jkun hemm il-vulnerabbli, imma b'dikjarazzjoni unilaterali li ġifieri biex jifhmu n-nies li tkun sforzata. Li tkun għax xi ħaġa ġelek, mhux għax inti ridt, inti f'koppja għax ikunu jridu tnej iż-żewġu, għax ikunu tnej jidħlu f'unjoni ċivili, sewwa? Illi nerġa' ngħid jien inħossa li tnaqqar il-libertà tal-persuna, imma toħroq ukoll ftit problemi prattiċi. Kif qed nara jiena hawnhekk? Kif staqsejt numru ta' ħbib tiegħi avukati jien? U ħanajlek għalfejn, għax inti qed tgħid. Illi dan it-tieħi drittijiet bażikament kollha jew responsabiltajiet kważi ta' żwieġ jew tunjoni ċivili. Mela allura ħansaqsi hekk. X'jiġri? Jekk tfehmna l-Ministru aħjar, għax mhix ċara u meta staqsejt numru ta' avukati,
kollha tħawdu biex ma ngħidlekx illi kważi fehm huwa kif qed naqsi kien. X'jiġri meta mara illi tgħix u tikkoabita ma' raġel miżewweġ. Sewwa? U separat biss de facto. Sewwa? X'għalhekk semmejtlek id-de facto u d-dikrazzjoni laterali, issa għamela din għal raġunijiet tiegħu tal-mara tiegħu qatt ma talbu separazzjoni. Għadix jitolbu separazzjoni daw, laqqas divorzju. Sewa? Imma qed jgħix de facto. U wara snin li fihom il-mara, il-persuna li qed jikkobita magħha, qatt ma rreġistrat din il-relazzjoni, tidda xi jgħidli skont artiklu 20 ta' dan l-abbozz ta' din il-liġi tagħmel issa dikrazzjoni unilaterali. Ma nafx jekk tistax, permezz ta' ittra uffiċjali biex tirreġistra l-kohabitazzjoni. Dan ir-raġel x'se jiġri issa? Se jitqisbigamu? Għal finijiet tal-liġi ma jistax jirreġistra b'mod volontier. Meta titħol fil-każ kif qiegħda miktuba l-liġi qed ngħid jiena, meta titħol fil-każ tad-dikjerazzjoni unilaterali, mhux inti tirreġistra, jirreġistrawk. Dak il-punt jirreġistrawk. Jiġifieri, x'jiġri meta raġel issa dawn huma fatti tal-ħajja u x'hekk le? Li għandu relazzjoni ma' mara ħana jidu għek kondisajd u għandu tarbija minna u din ukoll tiddeċiedi li skont artiklu 20 ta' din il-liġi tagħmel dikjarazzjoni unilaterali permezz ta' ittra uffiċjali biex iemin jedda mhux biss ħadd miegħu tirreġistra l-koabitazzjoni tagħhom. Da se jitqies bigota, bigamu għalfinijiet tal-liġi minn għalija artiklu 48 xi ħaġa kienet sewwa, ġifieri naħseb artiklu 48, ġifieri meta titkellmu f'artiklu 48, itik din l-impressjoni, eh? U avukat li staqsejt jiena, 4-5, ħaduha din l-impressjoni, tajjeb, iġifieri bigami daw, għax allura tajjeb, mela id-dekre mela żgħajna l-adulterju. Imma fil-bidu, mhux għaliha. Mela jekk ma jikkwalifikax, allura ma tistax iġġalu. Mela allura il ma tistax tibatilu. Le, tista tibatilu, ma tlamax ċattaw elekx fil-kas. Imma l-puntu da, jekk l-iskop taħħa ta' protezzjoni, mela allora xorta mux protetta l-mara, fil-kas, imma dak il-punt, mela għalfej il-ħatt jħor qed iġġalu jidħol f'kohabitazzjoni u l-dale. Le, onorevoli, kom indirizza bat il-messu tweġib fil-kas. Tweġib nil-mara. Mela, Mr. Speaker, mela, għawnek se jkun għaw distinzjoni, sewa, bej kontra min tista iġġiel li jidħol f'kohabitazzjoni. Mela, jekk inti miżewweġ u għadek miżewweġ, ħlista. Ma tistax iddaħlek fija. Imma jekk mintix, jistgħu jdaħluk fija. Imma, skużi, il-libertà. Il-libertà ekka qed titnaffar, jiġifieri jien qed intik għażla b'din il-liġi, qed ngħidlek inti tista' tirreġistra. Jiena lest nirrikonoxxik. Imma jekk ma tridx, kif ta' nisforzak jien? U allura jien qed ngħid isma' hawn mhix ċara l-liġi. Staqsu u erġgħu staqsu sew. Staqsu u erġgħu staqsu sew. Jien saqsejt 4-5 avukati. Sewa, u l-impressjoni tagħhom hija li di tista' toħloq din it-tip ta' kontradizzjoni. Tajjeb, illi f'daqqa waħda wieħed iġibu jewwa ġibu bigami. Lilin mill-punt li jħolli kont qed ngħid, ovvjament, illi inti qed tisforzah. U meta tisforzah xi ħadd, it is anything but liberal. Ovvjament huwa tajjeb illi nipproteġu id-dritt ta' tfal, id-drittijiet ta' tfal, imma tajjeb li forsi l-Ministru wkoll tispjega aħjar x'jiġri f'każi ta' suċċessjoni u dawn l-affarijiet kollha min se jieħu id-dritt fuq min. Jiena l-iskop tiegħi illi nitkellem illum kien skop illi ngħid illi din il-liġi huwa l-mument tagħha wasal kien żmiena li ssir tajjeb li qed irresquha, tajjeb illi qed nagħtu ċerti drittijiet u l-argument tiegħi huwa kif nistgħu nagħmlu din il-liġi aħjar milli hi.
kif lil dawn il-familji nirrikonoxxuhom aħjar milli huma llum. Imma kif lill-individwi ma naqsulhom l-ebda dritt milli għandhom. Għaliex il-libertà jekk titlob, tirreġistra tmur fajnej l-istat jekk trid mhux iġi għalhekk għax inkella jkun mhux stat liberali, jkun stat repressiv. Mhux hekk jekk iġi għalhekk hu, mellin xi ħadd jista' jindaħalli jekk ngħix ma' xi ħadd mingħajr ma nirreġistra, mellin xi ħadd jindaħalli. Issa b'rispett kollu, ta' ġifieri hemm relazzjonijiet għax anke di tħad toħloq problemi di tad-dikjarazzjoni unilaterali u jekk joqgħdu tlieta flimkien x'tagħmel. X'tagħmel jekk joqgħdu tlieta flimkien? Min jirreġistra l-min minnhom daw it-tlieta? Min? Jiġi bigama wkoll, ġifieri da f'daqqa waħda x'jiġri. Le, issa ħanajlek titqu biha di, imma hemm relazzjonijiet ta'. Le, titqux biha ta'. Għax hemm relazzjonijiet hekk, x'tagħmel? Il-liġi mhix ċaraw u tajjeb li niċċarawha. Biex ikollna liġi tajba ta' wara kollox qed nitkellem jiena xi iktar, biex ikollna liġi tajjeb. Naħdmu fuqha flimkien biex ikollna liġi tajba ħalli ħadd ma jibqa' lura. Grazzi ħafna.